fis-sema kull filgħodu ħla l-sir ejja nidżik ħaj għaliex tal-ħajja fik is-seta jiena jintfawwara. L-għodwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin isegħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Kemm hu sabiħ dal-innu int tfawwara ta' kull ġid lill-Alla, int tfawwarna dan dun kan bsajla ta' fawx. Int timlina kemm għandna x'ngħidulu grazzi lis-Sinjur Alla fl-isem tal-Missier u tal-Ibed u tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu s-Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti, ejjew flimkien jiena u intom niċċelebraw l-Ewkarestija. Nitolbu l-Mulej jgħinna u jaħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu waqt il-qudiesa u toffru il-merti tagħha. Jiena hawnhekk għandi miktub se nqarruh Peter Paul Zammit. Illum il-Knisja 22 ta' Novembru tagħmel tifkira ta' Santa Ċiċilja Verġini u Martri, għalhekk ilbisna l-aħmar dal-għodu, Verġini u Martri, waħda mill-qaddisin bikrin tal-Knisja. U din il-qaddisa hija ħarriesa protettura wkoll tal-mużiċisti ta' dawk li jdoqqu, li janimaw nitolbu għalihom biex dak li jagħmlu mod speċjali meta jagħmluh fil-knejjes waqt il-liturġija tagħna jagħmluh b'intenzjoni tajba ħalli t-talb tagħna l-intenzjoni l-liturġija tqarrabna dejjem aktar lejn Alla. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha Mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu fit-tiba tiegħek Mulej ieqaf magħna u bil-għajnuna ta' Santa Ċiċilja il-qattalb umli li qegħdin nagħmlulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien qabdu wkoll seba' taħwa u l-ommhom u s-sultan beda biex jisfurzhom bid-daqqiet tas-swad u tan-nerv biex jieklu l-laħam tal-majjal li ma jiswix. Imma tal-għaġeb laqis kienet l-omm u ta' min ifakkara u jfaħħara. Rat is-seba' wlieda jinqerdu fi żmien jum wieħed u sofriet minn qalba minħabba t-tama li kellha fil-mulej. Mimlija biħsibijiet kbar qawwiet il-ħila ta' raġel il-qalb tagħha ta' mara u bil-sien mis-sirijietna. Wieħed wara l-ieħor qawwitilhom qalbhom bi kliema. Jien ma nafx kif feġġejtu f'ġufi, ma kontx jien li tajtkom in-nifs u l-ħajja, lanqas ma kont jien li jaqgħadtilkom il-bċejjeġ ta' ġisimkom. Il-ħalliq tad-dinja li sawwar in-nisel tal-bniedem u fassal il-bidu ta' kollox għad iroddilkom lura in-nifs u l-ħajja fil-għena tiegħu. Bħalma issa ma intom tqisu xejn lilkom infużkom minħabba l-liġijiet tiegħu. Antioku ħass u ħaseb li kienet qiegħda tajru u żabilħu bi kliema. Billi kien għad baqa' iż-żgħir li żar wieħed mhux biss ħeġġu bi kliemu imma wkoll beda jaħliflu u jwedu li għanih u jagħmlu l-aktar bniedem ħieni jekk iħalli l-liġijiet ta' missirietu u li jgħoddu bħala ħabib u jafdalu f'idejh uffiċċji pubbliċi.
Billi żżagħżugħ ma taħx widen, is-sultan sejjaħ lill-ommu u talaba tagħtih parir lit-tifel għall-ġid tiegħu. Wara li dam jgħidilha ħafna, aċċettat li ddawwar lill-bina. Mielet leħ u tiddieħaq bit-tiran kiefer bdiet tkellmu bl-ilsien mis-Sirijieta. Ibni, ħenna lija li għal 9 xhur sħaħ ġarrejtek f'ġufi u għal 3 snin raddejtek, rabbejtek u wassaltek sa din l-età u tmajtek. Nitolbok ibni, ħares lejn is-sema u l-art u wara kull ma fihom. Kun naf li mix-xejn għamilhom Alla, hekk ukoll sar ġens il-bniedem. Tibżax minn dan il-biċċier imma kun taġieħ għal ħutek u wilqa' il-mewt sabiex jien niksbek mill-ġdid fi żmien il-ħniena flimkien ma' ħutek. Iju titkellem iż-żagħżugħ qal, x'intom tistennew? Min se nobdi d-digriet tas-sultan? Nobdi biss id-digriet tal-liġi mogħtija lill-missirijietna permezz ta' Musè. U int li jivvintajt kull xorta ta' deni kontra l-Ebrej, m'intix se taħrab idejn Alla. Il-kelma tal-mulej. Meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, għati widen għat-talb tiegħi, bla huma xoftejja. Meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Il-mixi tiegħi żammejt fit-triqatek, qatt ma otru riġlejja, insejjaħlek għax int tweġibni u Alla, ressaq widintek lejja, isma' klimi. Meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Bħal ħabba ta' għajn ħarestni, għaddel ta' ġwan ħajk kennintni, imma jien fil-ħaq għat nara l-wiċċek, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażiltkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola għax kien qrib Ġerusalemm u n-nies kienu minn għalihom li s-saltna ta' Alla kienet se tidher minnu fih. Mela qal wieħed raġel nobbli sifer f'pajjiż fil-bogħod biex jagħmluh sultan u mbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja tiegħu tawhom 10 miniet u qalilhom ħuduhom sa ma nerġa' niġi. Issa n-nies tal-pajjiżu kienu joboduh u bagħtu ambaxxata warah biex jgħidu ma rriduhx lil dan isaltan fuqna. Ġara li meta ħass saltna u raġa' lura bagħat isejjaħ il dawk il-qaddejja li kien tawhom il-flus biex ikun jaf kif ħaddmuhom u x'qalgħu. Resaq l-ewwel wieħed u qallu Sinjur, bil-mina tiegħek lajt 10 miniet, qallu sewwa qaddej tajjeb la darba kont fidil f'ħafna tas-sew u fidejk ħu fidejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġettini wieħed u qallu Sinjur, bil-mina tiegħek daħħalt 5 miniet lil dan ukoll qallu u int ħu taħt idejk 5 tibliet. U ġej ieħor qallu Sinjur, hawn nara l-mina tiegħek li jien żammejt merfuqa f'maktub għax jien bżajt minnek billi jien bniedem aħrax li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu fuq kliemek stess nagħmel ħaq minnek ja qaddej ħażin. Kont taf li jien bniedem aħrax infittex dak li ma ħżinx u naħsad dak li ma żrajtx. Milax ma mhux qiegħed flusi
il-bank biex meta niġi kont niġbidhom bl-imax. Imbagħad qal lil ta' madwaru ħodulu l-mina watuha lil dak li għandu 10. Qallulu, imma sinjur għandu 10 miniet. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu iżda min m'għandux jittaħidlu saħansitra dak li għandu. Lil dawk l-edewwa tiegħi imbagħad li ma rridunix insaltan fuqhom morru ġibuhom hawn u għatuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan Ġesu qabad it-triq u beda tila lejn Ġerusalemm miexi quddiem l-oħrajn. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. Dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna jiġbaħ ħafna l-Vanġelu li smajna l-raħat li għadda biex narraħat kitbu San Mattew u l-lun San Luqa. San Mattew għalna fuq it-talenti u dan mina. Ma l-istess. it-tagħlima hi Alla jagħtik il-grazzi, id-doni, it-talent. ħaddimhom. Miskin int jekk ma tħaddimhomx għax jitolbok kont. Ħaddimhom. Dik hija t-tagħlima. Imma jien ħanaqleb għall-ewwel lezzjoni. Meħuda mill-ktieb tal-Makkabej. Makkabej tfisser Makkaba, tfisser martell. X'inhu il-kuntest, ġifieri l-ambjent, l-istorja ta' dan li smajna? X'hekk tittifhimha, ma tifhimx il-kuntest. Il-kuntestu f'Ġerusalemm u fil-Ġudeja kien hemm wieħed mexxej jismu Antioku Epifanju. Ma kienx Ludi, kien Grek. U ried illi l-Lut ma jibqgħux jipprattikaw ir-reliġjon tagħhom imma jdaħħal it-twemmin Grek. Mhux sew. Ma tistax tosserva jum is-sibt, ma tistax tmur fit-tempju titlob, trid tiekol il-laħam tal-majjal, is-Sallut ma jikluh, il-kontra. Allura, u min kien ma jobdix il-liġi tiegħu kien jaħru, kien jiteħ torturi, kien jiteħ il-martirju, bel-ħelu, għax dan ħelu, Antioku Epifanju kien jħodha kontra l-liġi ta' Alla, għax l-Antik Testament il-liġi ta' Alla, il-kotba mazza, din hija kotba tal-Iskrittura, mhux hekk? U għalhekk allura għandna storja ta' għalissa ħatifhmuha iktar. Familja li kellha 7 tfal. Ara xeqrajna, u s-sultan Antioku beda jisfurzawhom bid-daqqiet ta' swat u ta' nerv biex jieklu il-laħam tal-majjal li ma jiswex għalihom. Ma tistax tabbuża għax inti kmanda ma tistax tagħmel hekk, toħodha kontra l-liġi ta' Alla. Inċint għandek li ma seta għandek fuq Alla ħatmu. Jiġifieri jisforzaw jekk dawk fil-liġi tagħhom jafu ma jistax jagħmlu dan. Isawwathom u beda jaħqarhom u l-om mara l-eżempju tal-om kienet tagħmilhom kuraġġ, taqtgħux qalbkom. Batu u qaltilhom huma kienu jgħidu lit-tiran meta aħna għad inqumu aħna nieħdu l-glorja. U t-tagħlima din aħna mixjin l-aħħar tas-sena tal-Knisja qegħdin f'Novembru
Ġifieri wara din il-ħajja hemm ħajja oħra. Għalhekk fis-Salm responsorjali qegħdna meta nqum mulej nitenna bid-dera tiegħek. Meta nqum il-ġisem għax ir-ruħ ta' kull bniedem ma tmutx. U r-ruħ li salva titenna meta tara il-glorja ta' Alla. Tieħu pjaċir, titpaxxa, walla ħares qatt il-kontra, min ma jagħtix każ tal-liġi ta' Alla. Alla tagħna daqs kemm hu ħanejn infinit fil-ħnina tiegħu, imma daqshekk ieħor huwa ġust l-aħwa tafawx. Daqshekk oħra huwa ġust u jitlob minna rendikont ta' emilna. Allura dan il-vers, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek lilna jimlina kuraġġ biex f'din il-ħajja ngħixu ħajja tajba, ħalli meta nidhru qudiemu jgħidilna idħol fis-saltna li inti ħdimt għalija, li inti stinkajt għalija fis-saltna ta' dejjem. Kif qalet dik l-om li tfal tagħha ibni qaltlu. Ħares lejn is-sema u l-art u wara kelma fihom. Kun naf li Alla għamilhom, tibżax mid-daqqiet għax Alla jippremjak. Dik hi it-tagħlim tagħna, dik hi li lill-ulida rredetillhom il-ġejt f'din id-dinja u aktar fl-oħra. Meta nitenna nitaxxa, nitpaxxa, nieħu glorja għax narak wiċċ imwiċċ. Inqumu bil-wifqa. Il-mulej jistedinna narfu id-doni jisimgħuha, ir-rigali, it-talenti li żejjinna bihom fil-ħolqien tad-dinja. Sabiex nagħmlu frott, ejjew ngħidu ismana u Alla fed-dej tagħna. Sabiex il-Knisja turi l-glorja tal-missier bl-impenn fl-evanġelizzazzjoni, kuraġġ fil-prova u fil-perseveranza nitolbu ismana u Alla sabiex kull impjieg li ma jkunx valorizzat biss mill-qlieħ imma wkoll għall-ġid tal-umanità nitolbu. Nitolbu għall-erwieħ li hemm il-purgatorju jistennew it-talb tagħna biex mulej tittellaħħom ħalli jaraw il-glorja tal-wiċċ tiegħek. Nitolbuk mulej għatina x-xita fejjieda f'waqta biex artna ma tċaħħadniex mill-frott tagħha nitolbu. Dawn it-talbiet mulej inresquhomlok permezz ta' ommok u omna Marja int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Inres quddiemek mulej dawn l-offerti fit-tifkira tal-Verġni Santa Ċiċilja Verġni u Martri biex ikunu jogħġbuk bħalma oġbitek din il-qaddejja tiegħek fit-taqbida tagħha sal-mewt bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niġġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq dmejt tagħna għajn ta' salvazzjoni. Li nroddulek ħajr dejjem u kullimkien mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox u li nollu wismek fit-tifħir, fit-tbatijiet li huma ġarbu jiddi l-ġmiel tal-eġubijek ta' qawwietek. Hawn int li trawwam il-ħeġġa tal-fidi, tagħti l-qawwa tal-perseveranza u fit-taqbida twassallhom sar-rebħa bi Kristu Sidna għalhekk nifirħu mal-qawwiet tas-sema u flimkien nintennu u nkantaw il-glorja tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Osanna. Imbiri. Osanna. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs. Radlek il-ħaj, qasam, tali d-disċipli juqalilhom ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli juqalilhom ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin fil-qaddej tiegħek Peter Paul Zammit, daħħalhom fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħelna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Santa Ċeċilja u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. ħobżna ta' kull aħfruna. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tal-. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja jien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu.
Ibqa' ħares fina mulej id-don li tajtna fit-tifkira ta' Santa Ċiċilja Martri, tkun għalina għajn ta' salvazzjoni u sliem bi Kristu Sidina. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inselmu l-Madonna qabel ma nitilqu minn hawn. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, morru fil-paċi ta' Kristu. Artu sema ta' Reġina l-akbar ferħ it-tnejn